Nixtieq Fire Engine, nixtieq il-paċi fid-dinja. Żewġ xewqat ġenwini ta' tfal li ltqajna magħhom waqt il-kampanja Reach Out, organizzata mill-Forum Żgħażagħ Laburisti. Din hija kampanja b'żewġ għanijiet biex jinġabru fondi għal Malta Community Chest Fund u biex jitwassal messaġġ l-iktar lit-tfal. Barra li jinġabru l-fondi ridna wkoll nwasslu messaġġ ta' solidarjetà, messaġġ ta' paċi f'dawn iż-żminijiet li għaddejna minnu ftit tal-ġimgħat ilu li ma kinux daqstant sbieħ kemm għall-Ewropa u kif ukoll għad-dinja kollha. Mhux spiss jitwassal messaġġ favur il-moderazzjoni, iżda hekk għamlu il-Forum Żgħażagħ Laburisti. Naħseb ċertu estremizmu eżaġerat, anka forsi fil-politika, naħseb illi ma tagħmel ġdid matul is-sena kollha mhux matul dawn il-festi. It-tfal li s-sibt filgħodu nsertaw kienu tinjed ġew mistiedna jipparteċipaw fatt simboliku, jisbħu jdejhom b'kulur tal-għażla tagħhom u mbagħad iħallu marka ta' idhom fuq bord bi kliem favur is-solidarjetà. Ma li raw iż-żeba ħafna tfal urew ħeġġa immedjata, tellifnihom ftit biex nistaqsuhom parir għal żmien il-festi. Be good. Have you been a good boy this year? Yes. Ridna nkunu nafu xi tfisser għal dawn it-tfal li wieħed ikun bil-għaqal. Abdu il-mami u d-daddy. You work hard. If someone fell on the floor, we help them to get up. Staqsejna x'jixtiequ dan il-miliet. Priorità għaż-żarnet il-ġugarelli. Doors. X'toj tixtieq l-aktar? Fire engine. Oħrajn xtaqgħu rigal imprezzabbli, konxi li tfal madwar id-dinja ma tmissomx l-istess xorti tagħhom. Nixtieq li jkun hawn iktar paċi u fer. Fis-sempliċità tagħhom it-tfal li pparteċipaw fil-kampanja Reach Out kienu konxi li l-ħsieb min għandu bżonn huwa pass importanti għal dinja aħjar. We think about them. Għax it-talb jiena li vera it-talb qisu jirnexxi, imma anke pereżempju kien hawn daw ċertu nies li jekk ikunu jistgħu jagħtu xi ħaġa żgħira tal-flus, jagħmluha. Ħadd x'tixtieq hekk għall-miliet. Paċi fid-dinja. Oħrajn saħansitra semmew l-importanza li minnu fil-bżonn iħares saħħtu biex ikun jiflaħ jilqa' l-għajnuna disponibbli u l-ġenerożità ta' dawk ta' madwarhom. Li jkollhom saħħithom biex in-nies jistgħu jgħinuhom naqra. Il-Prim Ministru Joseph Muscat u wuliedu kienu fost dawk li ħallew idhom stampata biż-żeba. U li b'dan il-ġest għamlu appell biex dan il-miliet wieħed ixabbat idu u jgħin lil minnu fil-bżonn. Bidejhom kull kulur it-tfal ħallewna b'awgurju.